Bħala parti mit-tiġdid ta' snin li ġejjin, l-Iskola Sekondarja Ola fin-Naxxar nediet il-prospektus il-ġdid li għall-ewwel darba se joffri programm ta' studju speċjalizzat għal dawk l-istudenti li jkunu jixtiequ jipprattikaw xi sport fuq bażi nazzjonali. Is-surmas tal-kulleġġ Gaetano Calleja spjega li din ir-riforma nħass il-bżonn tagħha minħabba l-istudenti atleti kienu qed jitħallew jipprattikaw l-isport tagħhom biss bħala passatemp wara l-iskola. Dan bil-konsegwenza li meta jiġu biex jikkompetu ma' atleti barranin isibuha diffiċli biex jikkompetu. Qal li din l-inizjattiva hija mmirata li tgħinu tħaffef il-ħajja ta' dawn l-istudenti bla ma tbedhom la mill-isport u lanqas mill-iskola. Għandna programm indirizzat lejn l-istudenti li huma atleti u li nafu kemm huma impenjati fix-xogħol u fit-training tagħhom u qed nippreżentawlhom programm biex appuntu jkunu jistgħu filwaqt li jkomplu bl-impenn sportiv tagħhom ikunu jistgħu wkoll ikomplu bl-istudji tagħhom. Lilin mill-atletika s-Sur Mas spjega li se tingħata importanza wkoll lil-lingwi għalli huwa naċċettabbli li studenti jaqbdu lingwa fis-sekondarja iżda mbagħad jitilquha minħabba li s-suġġetti li jażlu ma jkunux jikkorrispondu. Ninnutaw bħasra numru kbir ta' studenti illi l-lingwa li jkunu ilhom jitalmu mill-Form 1 jabbandunawha u ma jibqgħux jistudjawha. Aħna qegħdin noffrulhom l-opportunità illi filwaqt illi jkomplu jażlu is-suġġetti li jridu fl-A-level u fl-intermediate imma qed nofrulhom programmi akkreditati biex huma jkunu jistgħu jieħdu l-profiċjenza fil-lingwa ħalli anke dan jgħinhom fl-employability tagħhom. Ma' News is-Sur Calleja qal li l-isfidi biex il-kulleġġ jagħmel it-tibdiliet u jibqa' relevanti huma kbar. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq l-iskola bħal ħajer qed tagħmel il-bidliet neċessarji biex tibqa' relevanti waqt li qed taħdem pari passu mal-politika tal-Gvern. Faħar l-introduzzjoni tal-programmi tal-lingwi u tal-atletika illi fissirhom bħala estensjoni ta' skola sport li permezz tagħha żgħażagħ Maltin qed jingħataw l-opportunità li jibqgħu kompetittivi fl-isport tagħhom waqt li jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom.